Marta, nirringrazzjak tal-li aċċettajt l-istedina l-ikla tajba, kif inti? Tajba, grazzi. Grazzi tal-istedinni. Jiena naf li stedindek fil-fatt, għax minn dem xtaqt immur Nikol naqra miegħek u hekk ħanajt lek il-verità, għandi naqra soft spot għalik. Jien Nikol ħafna. Ma jidirx fik, tajjeb. Ma Nikol. Tajjeb. Naf li falissa d bil-preparamenti ta' Miss Universe, tal-konkors Miss Universe li ħajsir f'Jannar, u inti fil-fatt Miss Universe Malta. Kif tħossok li għandek dat titlu? Din hija l-ewwel darba li Malta ħerġgħu jieħdu sem f'Miss Universe wara 15-il sena. Allura hija xi ħaġa kbira, nħossni onorata ħafna li ħankun jiena l-ewwel waħda eżatt, huwa l-ikbar kontest. Konkors fl-univers. Fil-fatt sa jekk mhux sejra żball sena sentejn ilu, Donald Trump kien l-owner tagħha. U kellu ma jibqax involut fiha minħabba li kien qed jipprepara l-elezzjonijiet. Le, ċitata ħafna u looking forward ukoll. U jiena naħseb u ngħidha biċċi minn qudiem naħseb illi Malta ħalli tirritorna wara 15-il sena f'dal konkors naħseb verament b'waħda mill-isbaħ nisa illi għandna Malta, ġifieri ħalli mmorru preparati żgur. Grazzi. Issa jien ovvjament apparti nixtieq nawguralek għandna logħba vera sempliċi hawnhekk għandi l-menju tal-aroma tittażel ħabba li tikol ħafna 6 platti. Ma kull platt hemm mistoqsija dwar Malta abbinata. Ħalli naraw daqsxejn kemm inti patriotta. Tajjeb? Ħanaraw. Il-ħin tara issa. History lesson, ġifieri. Jista' jkun skont xi platt tażel, skont mistoqsija jkun hemm abbinata ma' dak il-platt. Li mu l-ewwel platt taħ tażel? Biex ħatibda? Minn kollox? Milli trid inti. Għandek 6. Aw ħafna. L-ewwel wieħed jażel wieħed ibda mill-ewwel paġna pereżempju. Juicy Lucy. Oġobni l-isem. Juicy Lucy, x'fih Juicy Lucy? Beef stuffed with smoked cheddar cheese and All right, bil-beef, stuffed beef, tajf ħafna mela. Ma Juicy Lucy għandna abbinat. Xi tfisser? Din interessanti, xi tfisser il-kelma birkirkara? Aħna nafu li birkirkara huwa post. Issa, ħallintik żewġ options, tajjeb? Il-makiesaħ jew misħun. Il-kelma birkirkara xi tfisser il-makiesaħ jew misħun. Birkirkara. Il-makiesaħ. Il-makiesaħ! Ma konċ nafa jena di birkirkara fil-fatt tfisser il-makiesaħ. Jien minn San Ġiljan. Inti minn San Ġiljan, mela, inti orrajt għandek noddu ilek, imma tajta, għax il-makiesaħ. Mela, il-plat li jmiss tiegħek. X'seta għażel li sikol? Octopus and garlic. Octopus and garlic, orrajt, mela. U għadi faċli suppost, mela, li mija l-ewwel festa pubblika li niċċelebraw fil-kalendarju tagħna. Għanna ħafna festi. Għanna ħafna. U inti il-public holidays naf illi minħabba x-xogħol jekk tkun segwihom biex tara naqra. Kemm il-darba nkun xogħol ukoll fihom, għax jiena naħdem l-airport. Mhux hekk? Mela l-ewwel festa ta' San Pawl. L-ewwel festa pubblika. Din naqra triki. Festa l-ewwel waħda, x'taħseb li? Hemm l-ewwel tas-sena. L-ewwel tas-sena. L-ewwel tas-sena. Dik hija l-ewwel festa pubblika mhux hekk? Mela Tajjeb, l-ewwel ta' Jannar. L-ewwel ta' Jannar hija l-ewwel festa pubblika li niċċelebraw Malta u fid-dinja fil-verità. Se tagħżel it-tieni platt, mela s'issa għandek it-tnejn u tlieta ġa ħallit ikol lesta. Issa nhar l-erba'. Se tieħu l-erba'. It-tielet platt. Italian platter. Italian platter. Tħobba l-kultura Taljana inti? Ħafna. Inti narak veresek prezentatriċi Taljana. Ek minn daf li kien. Ħafna toġobni l-Italja jiena. Toġbok il-kultura tagħhom u. Ejja, u l-ikel kollox. Kollox, mela. Fil-fatt, il-mistoqsija binata ma l-Italian platter, meta suppost narmaw id-dar tagħna bit-tiżjin tal-miliet tradizzjonalment. Meta hekk suppost. Fid-dar tiegħi kmieni jitla it-tiżjin tal-miliet ta' xeħe. Meta tarma? Ommi nofs Novembru ġifieri. Kunu armati. Tkun ramat ommi. Tajjeb. Imma tajjeb hekk taħalli tgawdihom. Ejja. Naħseb li meta jibda l-avvent suppost. Mit-8 ta' Diċembru l-qoddim. Ġifieri jesu. Tajjeb, mela. Tajjeb ukoll. Ħowdu wkoll l-erba' kulu l-Italian platter mela. Mistoqsija oħra. X'se nażlu?
Taljata, nħobbu ħafna. Taljata, okej, mela. X'jagħmlu l-Maltin bħala tradizzjoni fil-kxina Maltija fi żmien il-miliet? Il-Maltin. X'ħobbu jagħmlu bħala tradizzjoni fil-kxina Maltija fi żmien il-miliet? Bħala ikel? Jien iżjed noħodha bħala xarba daqsxejn rikka. Tista' toħodha ġo bawl imma wkoll bil-marfa. Tipo panċek. L-imbulju. L-imbulju tal-qastan. Normalment wara l-qoddis ta' nofs il-lejl, ġilu koll anke fil-qoddisa stess jagħmlu l-imbulju ta' wara l-qoddis. L-imbulju qastan. Ma nistax ma konx tafu, ma nix tagħmel platt ieħor, il-ħames platt. Se tieħu. Il-ħames platt. X'se tagħmel? Vera tiekol inti. Kalzone. Pizza. Imma inti minn dak it-tip li għandek dieta partikolari jew toqgħod attenta in ġenerali jew ma toqgħod attenta xejn? Jiena m'iniex tajba biex insegwi dieta partikolari. Inti minnek imwilda. Jew noqgħod niżen l-ikel. Le, però. Le, x'hawn min? Nikol ħafna. Ħafna nikol, u vera nħobb nikol, u speċjalment immur nikol ma' nies ħbieb. Però, eżempju, issa l-kontest, noqgħod naqra iktar attenta, nevita ċerta affarijiet, training, nipprova nibbilanċja. Il-ħin skada però diħalli nagħmilek għax qatt tinsaqsik jiena ġdor tiegħi mela. X'issejħu n-nies li joqogħdu raħal ġdid? Paulisti. Tajjeb, Paulisti. Tajjeb, u l-kalzona ħatu għoda u koll. Mela, fil-fat inti rispondejt, għamilna 5 mistoqsijiet għax għadna mpallaw, tortijaj. U minn 5 rispondejt 4 tajjeb. Ġbri għandek 4 platti, tajjeb. Għandek 2, 3, l-4 u l-5. U bat il-ġimma sibtu l-ħat fidejk. Tajjeb. Jiena nixtieq nirringrazzjak tal-li aċċettajt l-istedina tiegħi għall-ikla tajba ħadd gost ħafna. Insir nafek aħjar, daqsxejn dwar Malta wkoll, però nixtieq nawguralek ovvjament issa ġej il-miliet, il-festi tajba, il-miliet it-tajjeb. Nixtieq nawguralek ħafna fil-karriera tiegħek, fil-ħajja personali u nawguralek b'mod partikolari għall-konkors illi ħajkun id-data f'Jannar ħalli jkunu xek. Il-final ħassir fi-30 ta' Jannar. Fi-30 ta' Jannar. Pero ovvjament rrid nitlammek l-ġimgħat qabel jiena. U ħalli siġu għal-Filippini. U naf li qed tfittex ħafna rigward il-pajjiż. Żgur jiena nħobb insifer ħafna qatt ma mort hemmhekk, ġifieri li hija avventura. Kemm hu twil il-vjaġġ żgur ta' ħeġġek jgħid? Propjament għax għandi qisu minn hawn għax għadna maħniex konfermati eżatt ta' kif ħajsir il-vjaġġ. Poco, għandek naħseb. Pero għandi dejjem mill-connection li ħammur isu 12 hours. 12 hours? Mill-connection. U preparajt se tagħmel dawk 12 hours? Sib, tax nagħmel, jien ma niddejjax. Taqraw hekk jew il-mużika. Ija, la ma naqtax. Normalment niddownloadi ħafna diski u noqgħod nisma' d-diski hekk. Jew naqra, naqra. Nawguralek ħafna grazzi. Il-festi tajba lilek u jiena ngħidilkom biex tibqgħu hemmhekk għaliex dalwaqt ħalli nwaslulkom ukoll il-VIP house interessanti ħafna ta' Jeffu Alan. Jeffu Alan iħobbu ħafna l-ħwejjeġ, ħanaraw daqsxejn il-ħwejjeġ li għandhom id-dar tagħhom u ħanaraw ukoll daqsxejn il-ħwejjeġ li jlibsu il-kelba tagħhom. Il-kelba tagħhom għandha ħwejjeġ daqshom. Ġeffu Alan ukoll id-diriġenti, id-diretturi tal-konkors ta' Miss Universe Malta, ġifieri ovvjament huma li qegħdin jibgħatu wkoll lil Malta fil-konkors ta' Miss Universe u ħalli naraw id-dar tagħhom dalwaqt, ġifieri jibqgħu magħna.